Did you assault the loom? Dashkin. Staqsejtek mistoqsija. Suppost bnidem prominenti bħalek tafxinu madam. Min fej ġew? Staqsi libnek. Għadek tiftakar li għandek iben. Kelma wahda najdlek jien. Bat jek trid nagħmel bqija tas-serata, mingħajr ma nniżlu l-ebda kelma. Fjuri, my friend. Fjuri. Fjuri. X'inti tgħid? Xi fjuri huma? Iva, fjuri. Ta' jidħlu n-nisa, fjuri dejjem jaħdmu. Minn għatom issirt nibża ħafna. Dan l-aħħar qed nara fl-istak li wasaltu ntu l-papa naqas qed nagħmel kuraġġ. Dawk il-braċzoletti ġabhom li ħabib tiegħi dirett mill-Kenja. Xtrahom li apposta. Qalli li hemm leġġenda marbuta magħhom. Fost l-oħrajn jgħidu illi min jilbishom dawk iġibulu fortuna u protezzjoni. Imma qalli wkoll li min jitlifhom ikollu sfortuna kbira f'ħajtu. E allura dawk x'trajtilhom? Waj ma dimix leġġenda. Ma nistax baqi. Jekk ngħidlek joqtluni. Għatlek għajdli minn fejn ġibtom. Għax ħajtek nirrovina ħilek. U tkun preferejt li għatluk. Elisa. Ejni. Eliza! Mux għabbasta għadnik, vera mux għabbasta. Issa zgur ħajatini xabal papa, tek xifni Sandra, please. Mux senek xfek. Issa nejdu li kienet il-qattusa. Li telat u għata. Dan ikun il-sikrit tagħna. Issa ma nejdu l-ħak. Laqqas il-mami. Thank you. Issa jgħan nisbarazzaw kollox, mbata jgħahdeja. Meta nsolvi l-każ, kollox jirranġa. U jekk ma solvi ħadd? Sa tixjeħ waħdek u tmut waħdek. U tgħid hekk? Iva, ngħid għax dak huma l-fatti. Taħseb li Eliza tridek hekk, eh? Milli kont qed li kienet persuna ta' ftħobb u altruista. Taħseb li kontenta taraf dan l-istat? Arra ma jfettillek x'nerġa' nara girfa jew tbenġira oħra fuq ħadd. Għax brasek idur. Fimt? L-ewwel tittajt li minn int. Jien l-iktar ħolma kera li jista' jkollok, Dr. Nello. Jien aħu dik li wettha lil ma jisfa'.